Dr. Roberta Bela. Nifakarkom li l-attività tal-lum qed timmarka sena ta' tmexxija ta' Dr. Roberta Bela bħala Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista. L-għadwa tajba fisem il-Partit Laburista nilqakom għal din l-attività politika ġewwa ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun. Insellem li telespettaturi kollha ta' One, li samija ta' One Radio u lilkom kollha li tissegwu din ix-xandira diretta fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista. Biex nagħtu bidu għal din l-attività politika, nistieden l-ewwel kelliema s-Sindku tal-Mosta u Spiżjara Romilda Zarb. Bonġu lil kulħadd. Aziz Prim Ministru, Ministri, Segretarji Parlamentari, kollegi u ħbieb. Huwa ta' onura lija li llum qiegħda hawnhekk nindirizza l-ewwel darba attività politika. Attività li nħares lejh qiegħda tittella f'post tant tal-qalbi. Il-post li fih għandi ħafna tifkiriet marbutin mal-Partit Laburista. Il-post li fih għandi ħafna tifkiriet marbutin magħkom. Il-post li jiena nsejjaħlu id-dar tiegħi, id-dar tagħna, iċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun. Attività politika li qiegħda tittella eluq is-sena mit-tmexxija tiegħek Prim. Eluq is-sena minn mindu inti ġejt elett għall-ewwel darba bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż u mexxej tal-Partit Laburista. Eluq is-sena mindu telqet ħidma bla waqfien. Ħidma mimlija sfidi. Sfidi uħud minnhom mingħajr l-ebda preċedent. Feluq din is-sena, illum nistgħu narfu aħjar xi jfisser. Xi jfisser li jkollna gvern għaqli, gvern b'viżjoni, gvern li jaħseb f'kulħadd, mill-kbir saż-żgħir u miż-żgħir sal-kbir. Dan stajna narawh bil-mod li bih int Prim mexxejt dan il-pajjiż f'dan iż-żmien partikolari. Żmien li ġie mingħajr l-ebda manwal ta' istruzzjoni ta' liema deċiżjoni kienet aktar appropjata għal din l-isfida globali. Sfida tal-pandemija li ġabet magħha sfidi mhux biss għal pajjiżna iżda globalment. Sfidi li għadna qed naffaċċjaw sal-lum, mhux biss fuq livell mediku iżda wkoll fuq livell ekonomiku. Issa ejja nkunu sinċira. X'inhu l-ewwel ħsieb li jiġik jekk insemmilkom is-sena 2020? Naħseb f'moħħkom l-ewwel kliem li jiġu huma pandemija, COVID-19. Jien f'moħħi mhux dawn il-kelmiet għandi. Jien f'moħħi għandi sfidi, l-isfidi li kellu jaffaċċja Roberta Bela matul din is-sena. Qed nara is-suċċess li kellna ċans immissuh bidejna. Il-viżjoni ta' dejjem int ħarist biex tmexxi lil dan il-pajjiż u l-pjan ibbażat fuq strutturi u strateġiji ta' fejn aħna għandna mmorru. Bla dubju din is-sena ma kienitx waħda faċli, la għalina wis aktar għall-Prim Ministru li flimkien mat-tim ma' tiegħu, il-Kabinett u l-Grupp Parlamentari kellu piż kbir fuq spallejh. Piż biex jinxtarru l-opzjonijiet kollha biex jiddeċiedi liema kellhom ikunu d-deċiżjonijiet ta' triq il-qoddim. It-triq dejjem b'impenn favur kwalità ta' ħajja aħjar fl-interess tagħna ċittadini Maltin u Għawċin. Nixtieq insemmi l-kompetenza tiegħek Prim. Kompetenza li tirrifletti fid-deċiżjonijiet meħuda. Minkejja s-sitwazzjoni, minkejja dak li għaddejna minnu aħna, il-familji u anka in-negozji komplejna ngħixu. Għax di sitwazzjoni inti jaraf tħares mhux biss is-settur tas-saħħa li huwa importanti ħafna, iżda wkoll grazzi għal pakkett finanzjarju mingħajr preċedent ta' 900 miljun euro ġew salvati madwar 100,000 impjieg.
Permezz ta' inċentivi inti jent lin-negozji biex jibqgħu għaddejjin. Insemmu l-miżuri bħalma huma il-wage supplements, il-vouchers, għajnuna fil-kirji tan-negozji, għajnuna fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. U minn Jannar rajna wkoll l-introduzzjoni ta' miżuri mħabbra fil-budget għal żieda fil-pensjonijiet, żieda fil-children's allowance, żieda fil-minimum wage inkluż ukoll persuni b'diżabilità severa u trasport b'xejn issa wkoll estiża għal persuni li għandhom il-fuq minn 70 sena. Din hija l-kompetenza tiegħek Prim. Din hija l-kompetenza li xprunat lil dan il-pajjiż f'dawn iċ-ċirkustanzi partikolari biex minkejja l-isfidi dan il-pajjiż baqa' għaddej. Insemmu għandna l-Ministru jimborċ hawnhekk il-proġetti infrastrutturali li komplew jitwettqu. Il-proġett tal-Marsa, proġett ta' 7 flyovers, ħidma fil-proġett ta' Central Link, fost ħidma bla waqfin minn Infrastructure Malta, grazzi wkoll għall-Ministru fejn flimkien mal-Kunsilli Lokali qed ikomplu jitwettqu l-proġetti infrastrutturali biex jiġi mogħti wiċċ ġdid lil dan il-pajjiż. U ta' dan, grazzi. Grazzi għax bħala Kunsill Lokali qatt ma kellna l-fondi, qatt ma kellna l-persuni tekniċi kollha biex stajna mmexxu dawn il-proġetti daqshekk fil-kobor. Grazzi ta' din l-azzjoni. Wasalna, żgur li le, immejja nkunu sinċira. Stajna bħala gvern nifqu hemm. Stajna bħala gvern ninħbew wara l-iskuża tal-pandemija. Nassigurakom li kienet tkun aċċettata u żgur mhux forsi. Iżda nafu li dan mhux il-każ. Dan mhux il-Partit Laburista fil-Gvern. Il-Partit Laburista fil-Gvern jibqa' jaħdem bla waqfien għax fuq net tal-aġenda tafu minn hemm? Hemm jiena, hemm int, hemm aħna. U dan huwa l-valur tas-soċjaliżmu. Dan huwa l-valur li minn qalbek inti tħoss żgħir. Minn qalbek inti tħoss il-weġat. Minn qalbek inti tħoss id-batijiet tan-nies. U huwa f'dak il-ħin, huwa meta inti tħoss qalbek tinafas għan-nies li inti jirnexxielek tagħmel dik id-differenza fis-sempliċità tal-ħidma tibqa' tħares lejn dak li jagħmel id-differenza lin-nies. U dan hu int, Roberta Bela. Dan hu dak li ħassejt jiena mill-ewwel darba li tkellimt miegħek. U naħseb li bosta minnkom ħassejtu bħali. Dan huwa dak li jiena ment fik, fil-kapaċitajiet tiegħek. U llum jiena u bosta minna u l-Maltin u l-Awċin qegħdin jaraw dan ir-riżultat. Riżultat fit-twettiq ta' riformi kostituzzjonali u istituzzjonali li permezz tagħhom saħħaħna s-saltna ta' dritt u l-governanza f'pajjiżna. Il-ħatra tal-ġudikatura, il-ħatra tal-Prim Imħallef, il-ħatra tal-ewwel avukat tal-Istat Mara, il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija li għadda mill-iskrutinju tal-Public Service Commission u tal-Kumitat Parlamentari li nħoloq taħt dan il-Gvern. Riformi li ġew mfaħra mhux biss f'pajjiżna, iżda wkoll fil-Kummissjoni Ewropea u mill-Kummissjoni Venezja. Riformi b'saħħithom, riformi li kienu meħtieġa, riformi li fihom rajna il-Prim Ministru ineħħi l-poter minn idu. Riformi li ġew rikonoxxuti u liema riformi importanti li nsemmu li saru f'inqas minn sena. Dan huwa gvern li jwettaq dak li jwiet. Dan huwa gvern li ma jibżax jitkellem. Dan huwa gvern li ma jibżax ipoġġi fuq l-aġenda riformi li jixtieq ikompli jara fil-pajjiż. Żar kemm aħna żar il-Partit Laburista, il-Partit Progressiv li jimbotta l-qudiem riformi bħeġġa bħal ħidma li wettaq il-Partit Laburista fil-qasam tal-ugwaljanza. Imma issa il-ħidma biex issir riforma fuq il-liġi tad-divorzju. Issa wasal il-ħin biex issir ħidma fuq it-twessieħ ta' din il-liġi tad-divorzju. Issa lillum ninsabu 9 snin wara li ġiet introdotta din il-liġi. Issa lillum ninsabu 9 snin wara b'esperjenzi li rnexxielna nakkwistaw. Ser nerġgħu nitkellmu biex din il-liġi tiġi riformata għal aktar ġustizzja fil-fakultà li għandha din il-liġi biex persuna tiġi mogħtija divorzju u tkun tista' tkompli tgħix ħajjita aħjar. Insemmi wkoll ir-riforma li ser tagħti ċans biex is-sess sottorappreżentat jittella l-perċentwal ta' 40%. Fl-aħħar rixafil li kellna rajna twettiq ta' dak li jemmen fih Dr. Roberta Bela, fejn jemmen li jrid ikollna kabinett
b'aktar partiċipazzjoni, inkluż ukoll il-partiċipazzjoni femminili. Mhux l-ewwel darba li smajna l-partiti politiċi jtennu li hemm bżonn li tiżdied il-partiċipazzjoni. Iżda mill-kliem għal fatti hemm il-baħar jikkumbatti u l-fatti mhux juruna li qed jirnexxielna naslu. Tajjeb biss li nsemmu li minkejja lin-nisa ilhom fix-xena politika l 73 sena, f'dan iż-żmien kollu il-parteċipazzjoni femminili xorta waħda baqgħet waħda minima. Persentaġġ tan-nisa fil-Parlament qatt ma jiżdied b'aktar minn 15%. Konna kapaċi tul is-snin li nagħmlu avvanzi kbar, avvanzi fuq livell ekonomiku, avvanzi fuq drittijiet ċivili, iżda fl-ambitu ta' rappreżentanza tan-nisa għadna lura u għalhekk hemm bżonn din ir-riforma. Għalhekk hemm bżonn is-seħħ ta' dan il-mekkaniżmu ta' din ir-riforma li bħalissa tinsab għaddejja fit-tieni qari tagħha. Nixtieq qabel nikkonkludi insemmi wkoll is-suġġett tal-istazzjonijiet politiċi. Ma nistax nagħmel diskors waqt attività politika u ma nweġibx għal dak li ntqal. Jiena kif tafu prodott tal-wan. Ħafna minnkom jafuni minn kont żgħira fuq dan l-istazzjon u qalbi tiġani nisma' dawn il-kummenti. U minkejja li hawn min jixtieq li jagħlaq l-istazzjonijiet politiċi jiena ngħidlu li aħna konna hawn biex inwasslu l-messaġġ, li aħna għadna hawn biex inwasslu l-messaġġ u li aħna ser nibqgħu hawn biex inkomplu nwasslu l-messaġġ tagħna. Prim Ministru, kompli mexxina fil-viżjoni li inti għandek. Kompli mexxina fit-twettiq tal-manifest elettorali. Biex hekk kif qedtilna ġala darba jitlesta l-manifest elettorali, aħna nkunu lesti li mmorru għal elezzjoni ġenerali. Tiġi meta tiġi, aħna jien inkluża Maltin u Għawċin ser inkunu qegħdin hawn warajk. Lesti biex natuk il-fiduċja għal mandat ieħor, għal mandat ta' rebħ oħra laburista. Ħankomplu għaddejjin b'impenn favur ta' kwalità ta' ħajja aħjar. U iva, matul din is-sena ma kienitx sena faċli, sena mimlija teħid ta' deċiżjonijiet, iżda kull deċiżjoni li intiħat dejjem kienet fuq il-bażi li l-aħna huwa akbar mill-jiena. Grazzi Prim Ministru, grazzi l-kulħadd u l-jum it-tajjeb. Grazzi tal-intervent tagħha lis-Sindku tal-Mosta Spiżjara Romilda Zarb. Infakkar l-attività politika tal-lum qed timmarka l-ewwel sena ta' tmexxija ta' Robert Abela bħala Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista. Dawn l-aħħar 12-il xahar kienu karatterizzati minn sensiela ta' deċiżjonijiet li tieħdu b'impenn favur kwalità ta' ħajja aħjar għal Maltin u l-Għawċin kollha. U se nsejjaħ issa li t-tieni kelliem biex jagħmel l-intervent tiegħu il-Kummissarju tal-Kummissjoni għal Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna. L-odwa tajba. Prim Ministru, kollegi, ħbieb, familja laburista, grazzi li l-qajtuni fiħdankom. Tassew kburi li qed fostkom illum u li qed nindirizzakom għall-ewwel darba. Ħafna fostkom tafuni u ma tassoċjawniex mal-politika. Għalija il-politika hija ġlied eterna bejn l-aħmar u l-blu. Għalija l-politika tfisser li tqiegħed lilek innifsek għas-servizz tal-komunità, għas-servizz tan-nies li ngħixu magħhom fil-ħajja ta' kuljum, għas-servizz tal-poplu. Ban wieħed biex ittejjeb il-ħajja ta' ħaddieħor. Għalija li ġej minn familja laburista mill-Kottoniera, il-politika kienet dejjem mezz ta' kif intejjeb il-ħajja ta' ħaddieħor. Fil-każ tiegħi kont attiv fil-qasam tal-arti permezz tal-hip hop u l-qasam tad-diżabilità. F'dan tal-aħħar bdejt bħala attivist f'NGO u komplejt bħala l-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità. L-irwol istituzzjonali li kelli
inħoss li qdejtu bl-istess passjoni ta' meta kont naħdem fl-NGOs. U hekk irid li tkompli u tibqa' l-intenzjoni tiegħi bħala membru parlamentari impenjat li nkun viċin tan-nies, nifhem aktar x'iridu n-nies biex intejbu l-ħajja u l-kwalità tagħha. Jiena nwiegħed l-enerġija kollha tiegħi li nagħti servizz fieq lill-pubbliku tal-ima firma politika hi. U anki jekk m'għandux waħda. Inwiegħed li nkun ta' servizz għall-Partit Laburista u għal pajjiżna. Però nwiegħed ukoll il-partit li ħanejdlu fejn nara li hemm bżonn li nitjiebu. X'jixtiequ minna n-nies u fejn skont il-kuxjenza tiegħi qiegħed issew. Nemmen li jekk ma nkunx sinċir fil-kritika tiegħi lejkom, ma nkunx tassew qed naqdi dmirijieti. Għal min ma jafnix kif tistgħu taraw jien persuna b'diżabilità. Twelidt b'kundizzjoni li jsejħula spina bivida. Dak iż-żmien il-ġenituri tiegħi uħuti li huma ferm ikbar minni ħadu xokk kbir għax ma kinux jafu x'kien se jsir fil-quddiem minni u x'kien se jiġri fil-futur. Biss ftit ġimgħat wara li twelidt kellhom joperawni għax inkella ma kontx ngħix. Naf bosta każijiet fejn il-ġenituri jieħdu l-parir li ma ssirx l-operazzjoni. Anki biex il-wilt imut u l-problemi jindifnu miegħu. Għal-grazzja t'Alla, il-ġenituri tiegħi iddeċidew li jieħdu it-triq twila, it-triq l-aktar diffiċli. Sabu s-sapport mill-kumplament tal-familja, speċjalment minn nannu tiegħi li ħallina fl-2012. Insellem il-memorja tiegħu għax m'għandix dubju li qed jieħu pjaċir jarani inkellimkom hawnhekk. Fl-1986 id-diżabilità kienet tabu ħafna ikbar millum. Familti kienet iddeterminata biex jien ngħix u nikber u nitgħallem u nkun inkluż fis-soċjetà. Ma rridx nagħmilha tal-martri qudiemkom jew ta' miskin għax minix. Imma ma nistax ninsa kif fil-bidu tad-disajnijiet l-iskejjel lili rriġettawni, l-iskejjel lili ma ridunix. Jew kif ommi u missieri wara 15-il sena kellhom imorru jgħixu x'imkien ieħor fejn ma jkollix għalfejn nitlgħu istarax. Bażikament minn ġodar spiċċajna ngħixu ġo flitt. Tallimt li d-diżabilità ma taffettwax lili biss. Il-ġenituri tiegħi u familti minn barra inċertezza kbira għal futur kellhom jaffaċċjaw ukoll il-preġudizzji. Ħbieb, din mhijiex l-istorja tiegħi biss. Imma tal-maġġoranza l-kbira tal-persuni b'diżabilità u l-familjari tagħhom li esperjenzaw dak kollu fi skiet, b'imħabba u b'determinazzjoni. Meta nibda naħseb u nevalwa, ngħid x'ħadd minnu jien personali. Tallimt li għal kull sfida li għalibt hemm tnejn oħra ġejjin. Tallimt li ħafna nies jaraw id-diżabilità tiegħi qabel il-kapaċitajiet tiegħi. Tallimt li b'mod ġenerali in-nies tippretendi li nifhem biss fid-diżabilità u li ma jim kapaċi f'xejn aktar milli f'dak il-qasam. Għax ejja nammettu wkoll. Għalkemm aħna pajjiż li nqusu nfusna qalbna tajba, ħafna drabi din il-qalb nuruha biss f'kemm niġbru flus xi maratona jew oħra. Biex nissellef kliem Mahatma Gandhi, il-kobor tan-nazzjonijiet jitkejjel bil-mod li bih tistma' lill-aktar membri dgħajfa tagħha. U mhux kemm kienet kbira s-somma li ġbarna waqt xi maratona. Dan japplika wkoll għall-ħidma tal-gvern. X'jiswa li nżidu il-pensjonijiet lill-anzjani u l-persuni b'diżabilità jekk bħala nazzjon ma ntejpux l-attitudni tagħna lejhom. Imbilli jien għandi l-flus fil-but. Jekk xorta ta' madwari jibqu jistmawni ħażin. L-istat ħajkun verament tejjibli l-qagħda tiegħi. Ħbieb, dan huwa żmien ta' sfida kbira. Kulħadd jittama li jara xaq ta' dawl
ħalli nerġu għan-normali. Imma l-fejn għandna nikkuntentaw irwieħna bin-normali. Jekk li għaddi kollox, nerġu mmorru lura li konna. Meta nkunu verament tlifna okkażjoni li tiġi darba f'seklu li ntejbu lilna nfusna, kemm individwalment, kif ukoll bħala soċjetà. Għandna nimmiraw li noħorġu minn dan l-awġ aħjar mill tħallna fih. Imma tgħidu li kif? Kif ħanoħorġu? Inkunu aħjar jekk niftakru fis-solidarjetà li ġabet magħha din il-marda. Kemm ġirien waslu xirijiet li l-mamma setax xi ħalli daru? Kemm bħala poplu tallimna napprezzaw aktar ix-xogħlijiet bħal dawk fil-qasam tas-saħħa, tas-sigurtà u tal-edukazzjoni? Kemm employers adottaw sistemi ta' xogħol flessibbli biex jakkomodaw lil ħaddiema tagħhom? Kemm ħaddiema għamlu xogħolhom b'kuxjenza biex ma jkissrux lil sħabhom u lil ta' fuqhom? Kemm ħaddiema ħadmu bit-teleworking alla volja setu jqogħdu d-dar u ma jagħmlu xejn għax ta' parsi bil-kwarantina jew għax bil-kwarantina. Dan l-ispirtu ta' serjetà kuxjenzuża, spirtu ta' kollaborazzjoni u għaqda fil-komunitajiet tagħna huma fost l-ikbar tal-imiet li għandna nieħdu minn din il-pandemija. X'irridu ninsew? X'irridu ninsew? Irridu ninsew l-ejra, irridu ninsew il-pika, is-sefsif, is-suspetti, l-egoizmu. Dawn ma jġibux għajr xejn ħlief dwejjaq. Għax jekk tgħira xi ħadd aħjar milli billi tibni lilek innifsek milli tkisser il-ħaddieħor. Impika bil-ħila tiegħek. Tajjar is-suspetti biex tfittex id-dialogu. Niġġieldu ġlieda bl-idejat, mhix il-ġlieda personali. U l-egoizmu li hu l-għadu etern tar-rispett. Ħbieb, inkun qiegħed nonqos jekk f'dan l-ewwel diskors politiku tiegħi ma nirrangrazzjax lil Marti li minħabba li minn barra mħabba u għożza tatni żewġ ulied. U mhux tlieta kif qalu xi mezzi tal-medja. Barra minn hekk. Mhux għalissa. Għax toqtolni. Barra minn hekk tatni kuraġġ ta' sur. Tatni support meta ġejt skreditat. Tatni l-modrija meta żbaljajt u tatni r-rieda li nuri lil kulħadd li jien raġel li jimxi bil-krozzi u mhux krozzi u tifel. Nonqos jekk ma nirringrazzjax lil Dr. Gavin Gulija. Ngħidilkom il-verità, kont imbirazzat meta ċempilli u ma kontx naf xi naqbad ngħidlu. Iżda huwa kien fost l-aktar nies li lili għamilli kuraġġ u laqani f'din il-familja laburista. Grazzi Gavin. Ma nistax ma nsemmix u nirringrazzja wkoll lil Dr. Joseph Muscat li jemmen fija meta ħadd ma kien jafni lili. Nirringrazzja minn qalbi lill-istaff tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità għas-sapport li lili dejjem tawni u għax-xogħol kbir li huma jwettqu fi-skiet. Nirringrazzja lill-Ministri u Segretarji Parlamentari li servejt fi żmienhom uħud minnhom qegħdin hawn fostna. Nirringrazzja lill-Grupp Parlamentari u lill-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista li aċċettaw li nkun membru parlamentari laburista. Nirringrazzja fuq kollox lill-Prim Ministru u mexxej laburista Dr. Robert Abela. Nirringrazzjak tal-fiduċja. Inwedek li mhux se tisħet issiew il-mument li ridni miegħek. Inwedek ħidma sfiqa u onesta. Inwedek. Però fuq kollox, inwedek li fejn ma naqbilx miegħek jien ħankun qed ngħidlek.
Inwedek li nafda fid-deċiżjonijiet tiegħek u nwedek li nkun l-ewwel wieħed li ngħix il-valuri li semmejt iktar kmieni. Fuq kollox inwedek li se naħdem bla wafqien biex tkompli tagħmel minn pajjiżna pajjiż għal kulħadd u ta' kulħadd mingħajr ma nħarsu lejn kuluri u wuċuħ. Grazzi Prim Ministru, nirringrazzjakom ilkoll. Grazzi tad-diskors tiegħu lil kummissarju tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Oliver Scicluna. Ix-xhur li ġejjin se jkunu kruċjali biex jitwettqu aktar riformi ħalli pajjiżna jerġa' jaqbad it-triq tas-suċċess. U l-ewwel sena ta' Roberta Bela bħala toffri serħan il-moħħ għaliex uriet li pajjiżna għandu fit-tmun tiegħu Prim Ministru deċiżiv u li pajjiżna għandu ġejjieni sabiħ. Nisida issa biex indirizza din l-attività politika lil Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Bela. Grazzi. Grazzi. Nselmilkom. Grazzi ħafna. Grazzi ħbib tiegħi ta' del merħba sabiħa kemm jien kburi li wieħed minnkom. Ġimilu. U se nibda billi nitkellem dwarek Oliver mill-ewwel. Għaliex dak li għaddejna minnu minn nhar il-ħadd li għadda sal-lum kienet xi ħaġa li dejjem tikber u titgħallem. Għaliex sa ġimilu l-ħadd li għadda nfakkarkom li tlaqna minn punt fejn il-prospetti kienu qed juru li kellek stedina mill-kap tal-Oppożizzjoni biex deputat prospettiv li għalih ivvotaw elettori li appoġġjaw il-Partit Laburista stiednu biex jaqsam il-Kamra. L-iktar stedina antidemokratika li tista' tagħmel, li inti tipprova tagħmel pressjoni u mhux ippruvaw għamlu ħafna pressjonijiet fuq dak li fehmu li kellu jkun deputat ġdid biex jaqsam il-Kamra. Biex dak li votaw in-nies għalih biex ir-rieda demokratika tan-nies tinqaleb ta' taħt fuq u jaqsam il-Kamra. Kif jaf kulħadd ma ġarax hekk. U ma ġarax hekk għaliex il-proċess elettorali ħadem kif kellu jaħdem bil-metodu li joħroġ mill-liġi, iżda l-imbagħad ġara wara ir-riżultat tal-elezzjoni każwali kienet sfumatura min-naħa tal-Oppożizzjoni li għadni sal-lum ma nistax nifhem kif qabdu dik il-linja x'qalu. Qalu li l-proċess li mċejna bih biex eventwalment saret jew se tiġi kompletata għada il-co-option ta' Oliver Scicluna fil-Parlament hija antidemokratika. U rajna pożizzjoni wara pożizzjoni min-naħa tal-Oppożizzjoni, esponenti oħrajn fejn qalu li dak li għamilna huwa antidemokratiku. Kważi għandi għabtit intihom raġun. Għaliex ikun ifisser li għandna kap tal-Oppożizzjoni antidemokratiku. U jkun ifisser ukoll li kellna żewġ kapijiet tal-Oppożizzjoni nfila bl-istess raġunament li huma eletti b'mod antidemokratiku. Imma affarijiet li ma temminhomx daw. Mela min-naħa tal-Oppożizzjoni f'din leġislatura biss kellna tliet co-options. Tlieta min-naħa tal-Oppożizzjoni, tlieta min-naħa tal-Gvern. Fosthom kellna żewġ kapijiet tal-Oppożizzjoni, dak tal-lum, l-Onorevoli Bernard Grech, Dr. Adrian Delija. U tibda tgħid imma jien dejjem emment illi għall-Oppożizzjoni jgħaddi kollox huma jistgħu jagħmlu kollox. U ħadd ieħor ma jista' jagħmel xejn. Imma mbagħad meta tara dak li tkellmu dwaru, din il-ġimgħa li inti għandek kap tal-Oppożizzjoni li daħal fil-Parlament
bil-co-option u jgħidlek li l-co-option li għamilna aħna din il-ġimgħa hija antidemokratika. Huma affarijiet li tipprova tispjegahom u ma jirnexxilekx. Taf x'naf illum? Taf x'naf? Li sal-lum ħadd min-naħa tal-oppożizzjoni għadu ma feraħ lill-Oliver ħadd min-naħa tal-oppożizzjoni, anzi, ħolqu kontroversja. Meta suppost din jitkellmu, isellmu anzi, jiċċelebraw. Il-messaġġ b'saħħtu li aħna batna favur l-inklużjoni. Kemm ilna nitkellmu dwar l-inklużjoni? Snin, semm Oliver il-miġja ta' kif id-diżabilità konna nħarsu lejha fi snin u kif imxejna u progressajna, però fl-aħħar mill-aħħar meta ta' sar, kliem għadna, kliem. Dil-ġimgħa batna messaġġ b'saħħtu. Jena f'dit sena tkellimt kemm il-darba li nemmen li ma nistgħux nitkellmu iżjed f'termini ta' persuni li għandhom diżabilità u neqfu hemmhekk. Jien dejjem ħarist lejn persuni li għandhom diżabilità li jridu jkunu mexxejja ta' dan il-pajjiż. Mexxejja, mhux nitkellmu f'termini ta' diżabilità, imma f'termini ta' abilità. U il-messaġġ li batna din il-ġimgħa kien wieħed li nemmen li huwa b'saħħtu ħafna li għall-ewwel darba. Messaġġ b'saħħtu li rridu li persuni b'diżabilità ikunu qegħdin imexxu. Dan huwa l-ewwel pass għalik, Oliver. Il-ħatra tiegħek, l-elezzjoni tiegħek fil-Parlament hija l-ewwel pass. Se jkun hemm iżjed. Jien m'iniex qed nara biss li tkun membru parlamentari, imma qed narak li tavvanzi iżjed fil-karriera politika. U dan ngħidu mhux biss għaliex nemmen li l-Parlament tagħna għandu jkun aktar rappreżentattiv tas-soċjetà. Dak fattur ewlieni li wassalna l-deċiżjoni illi ħadna din il-ġimgħa. Nemmen li l-Parlament bħala l istituzzjoni tal-pajjiż trid tkun dejjem rappreżentattiva ta' diversi setturi fis-soċjetà tagħna. Jekk ma nemmnux hekk, allura ma nemmnux fil-Parlament. Dak l-ewwel punt. Imma t-tieni punt, il-kwistjoni tal-abilità tiegħek. U hemmhekk li rridu verament, dak kien test, dil-ġimgħa kienet test, jew nemmnu jew ma nemmnux f'dan is-settur. U ħarġet ċara kemm dan il-gvern, dan il-partit, dal-moviment jemmen bil-fatti fis-settur u kemm għandna oppożizzjoni li meta ġiet għall-mument tal-prova sal-lum għadha ma kellix id-deċenza. L-imqar. Ejja tikkritika l-proċess li użajna. Dak nistgħu niddibattuh. Imma li ma tibaċċ messaġġ ta' awguri illi kellna din il-bidla b'saħħitha għall-ewwel darba, inħoss sens ta' diżappunt. U sinċerament, mhux qed ngħidha bi spin politika din. Għaliex verament fimt li wara l-ħatra ta' Oliver bħala membru parlamentari kellna ikollna messaġġ ta' għaqda nazzjonali. U f'dis sena bat kemm il-darba dil-istedina ta' għaqda nazzjonali li fuq diversi temi jista' jkollna pożizzjoni waħda ta' għaqda nazzjonali. U din kienet waħda minnhom. Waħda minnhom illi kien hemm min għażel li ma joħodix. U għaliex? U għaliex insaqsina? Għaliex? Meta kellna opportunità unika biex nibatu dan il-messaġġ b'saħħtu, mhux biss favur l-inklużjoni, imma ta' għaqda nazzjonali. U semmija Oliver, semma f'mument minnhom il-piki dan kellu jkun mument fejn ma kellux ikollna pika. Hemm affarijiet oħra li nistgħu niddibattu sad-data tal-elezzjoni ġenerali warajha wkoll, dan ma kienx wieħed minnhom. Għaldaqstant nerġa' ntenni dan l-appell li fuq temi bħal dawn ejja nsibu pożizzjoni komuni, pożizzjoni fejn aħna ngħidu pajjiż wieħed maqudin flimkien u ejja ħankomplu naħdmu. U ejja ħankomplu nagħmlu id-differenza fil-ħajja tan-nies. Semmieta Romilda wkoll. Id-differenza fil-ħajja tan-nies. Għalhekk qegħdin hawnhekk biex nagħmlu il-bidliet. Bidliet li jagħmlu differenza, bidliet li hija trid tkun kuraġġuż biex tagħmilhom. Irid ikollok ċertu kuraġġ. F'di l-aħħar sena kellna bżonn ikollna ħafna kuraġġ f'ħafna deċiżjonijiet. Ħarist lejn din is-sena u għadd vera iċċelebrajna l-ewwel sena tal-amministrazzjoni l-ġdida. Kellna minn kollox. Barra honeymoon. Minn kollox.
tlaqna forsi bidu li qatt ma kien hemm bħalu minn perjodu ta' instabilità politika, kulħadd jaf x'kellna f'Novembru, Diċembru, bidu ta' Jannar tal-2019, wara ftit ġranet li dak l-inkwiet politiku stabilizza ruħu, l-ekonomija bdiet tirpilja, u mbagħad ġara dak li ħadd ma antiċipa. Immaġinak f'sena waħda tagħmel 4 budgets. Fejn ġrat? Ġrat fl-2020. Bdejna bl-ewwel set ta' miżuri finanzjarji fejn ipposponejna it-taxxi, u mbagħad għaddejna għat-tieni set, għat-tieni pakkett ta' inċentivi finanzjarji biex nissapportjaw in-negozji tagħna, hemmhekk fejn daħħalna l-miżura kruċjali tal-wage supplement. Romilda semmit salvajna mal-100,000 impjieg, hemmhekk qegħdin. Id-tbassir xurina, urina li konna se nitilfu se jkollna madwar 50,000 persuna qiegħda. Niftakarni qed nitkellem ma' Clyde u tbassir illi kellna qudiemna kien iwerwrek ta' terruri tbassir li kellna. U niftakarni nsaqsih ma meta taħseb li se nirkupraw minn dal-qatt kollu, meta se jerġgħu dak il-persuni kollha li se jaqgħu fuq il-benefiċċju soċjali se jerġgħu jsibu xogħol, imqar xogħol modest. U r-risposta tiegħu u ta' nies oħrajn esperti fis-settur ma kienx waħda illi tagħmellek iskuraġġ. U niftakarni nitħaddet ma' Clyde u mal-esperti l-oħrajn tagħna għadna kellna deċiżjoni kruċjali x'nieħdu. Se mmorru f'direzzjoni ta' austerità u nħallu l-affarijiet jieħdu l-kors naturali tagħhom, jew se nintervjenu bħala gvern b'mod aggressiv. Probabbli li kien hemm ħadd ieħor fil-gvern f'dis-sena kien iħalli l-affarijiet jieħdu l-kors naturali tagħhom minnu b'saħħtu jissaħħaħ forsi jiżjed jew jibqa' jiflowtja fil-wiċċ minn ma jiflaħx jaqa'. Jitlef ix-xogħol, jitlef in-negozju, dak in-negozji żgħar li forsi kienu investew dak kollu li kellhom f'negozju ċkejken għall-familja. U konna nmorru lura l-istrateġija tal-2009 fejn min felaħ għex u min ma felaħx tkisser. U d-deċiżjoni hemmhekk kienet tagħna ejja nagħtu dak kollu li nistgħu biex ma jintilfux impjiegi, biex ma jintilfux negozji. U d-deċiżjonijiet taqlija li ħadna u rew li mhux biss ma tlifniex impjiegi, ħarsu. In-numri jitkellmu waħedhom, di kwistjoni ta' fatti. Marzu, il-qatt kif beda tiela, anka f'Malta qed nitkellem, f'Malta is-Sanzi qed nitkellem, pajjiżi oħrajn sploda l fuq. F'Malta il-qatt beda tiela wara Marzu. Tiela, u mbagħad f'Ġunju, daħħalna l-wage supplement mill-ewwel imma mbagħad f'Ġunju bil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika xrajna li l-qatt reġa' beda nieżel ġimgħa wara ġimgħa u llum fejn qegħdin. Inqas qatt milli kellna f'Marzu li għadda. Dak is-suċċess li għamilna. Mhux biss il-qatt li żdied stabbilizzajnieh, imma niżilnieh lura għal kif kien f'Marzu u inqas milli kien f'Marzu. Dan meta sallum, għadna ma ħriġniex għal kollox mill-pandemija. Aħseb wara se nkunu kapaċi nagħmlu meta noħorġu għal kollox mill-pandemija. U x'għamilni iżjed fil-pandemija? Flok morna bl-awsterità, nidejna skema ta' vouchers. L-iswied mal-45 miljun. Issa daqt se nkunu qegħdin inniedu it-tieni skema tal-vouchers bl-istess ammont. Nidejna skema fej appoġġjajna n-negozji tagħna fil-kontijiet tad-dawl, fil-kontijiet tal-kera tagħhom moratorja fuq il-loans. Dak l-għamilna. Mela tmur bl-awsterità, x'għamilna? Flok għamilna budget u daħħalna taxxi ġodda fih, għadna le. Bil-kontra rridu naħdmu. Dan hu l-mument fejn inwiżnu iktar lin-nies. Għamilna l-akbar budget li qatt kellu pajjiżna. Fejn l-element ewlieni fih kienet ir-ruħ soċjali ta' dan il-gvern. Fejn wiżinna l-iktar lil min jiflaħ l-inqas. Dak huwa li nemmnu fih, dawk huma l-prinċipji li fihom jemmen dan il-gvern, inwiżnu l-iktar
lil min jiflaħ l-inqas. X'għamilna wkoll? F'nofs pandemija. Indirizzajna l-inġustizzji tal-passat. Ftehim kollettiv għal forzi armati ta' pajjiżna li dak il-messaġġ jew messaġġi li rċivejt minn fost oħrajn il-kru tal-P61 meta rċivew l-ewwel ċekk wara li daħal fis-seħħ dal-ftehim kollettiv. Tafu x'qaluli? Qaluli konna din nifhmu x'ifisser dal-ftehim kollettiv sakemm irċivejna l-ewwel ċekk. Dik is-saħħa tal-bidla li għamilna f'dal-ftehim kollettiv li mallura saħansitra. Mhux daħal fis-seħħ meta ġie ffirmat, mar blura wkoll. Dak li għamilna aħna ħadd ieħor taf x'għamel dil-ġimgħa. Deputat ewlieni tal-Partit Nazzjonalista li għamel mistoqsija parlamentari biex l-soldati tagħna joskurhom, jurihom f'daw l-ikraħ. Wara li l-istess deputat parlamentari aktar kmieni is-sena li għaddiet ipprova jixħathom il-ħabs. Dawk huma differenzi llum, differenzi li tant huma kbar li saħansitra jolqtu l-prinċipju. Aħna mmorru fil-li f'nofs pandemija innegozjajna l-akbar ftehim kollettiv li qatt kellha l-armata, ħadd ieħor fil-bidu fl-eqqel tal-pandemija għamel kwerela firmata minn dak li llum huwa deputat parlamentari u minn deputat parlamentari ieħor tal-Partit Nazzjonalista fejn ipprova jixħathom il-ħabs. U tafu għaliex? Tafu għaliex? Fakkarkom għaliex. Għax tajjeb li ma ninsewx, għaliex jipproteġew il-pajjiżhom. Għaliex kienu huma frontliners li laqgħu għall-problema tal-immigrazzjoni. Għaliex kien hemm min ma jiflaħx il-ħidma li għamilna fil-qasam tal-immigrazzjoni regolari. Dil-ġimgħa erġajna irrelokajna numru ta' immigranti. Dis-sena hija l-iktar sena li qatt irrelokajna immigranti minn pajjiżna. Biex naraw u ma ninsewx xi prova jagħmel f'nofs pandemija ħadd ieħor fuq il-kwistjoni tal-immigrazzjoni regolari u kif ħdimna aħna. Dis-sena kienet sena li kburi bil-mod kif ħdimna, infakkarkom xi pressjonijiet kellna is-sajf li għadda. Illum kważi kważi it-tema tal-immigrazzjoni għaset tiġi diskussa fil-pajjiż. U hekk għandu jkun. Għaliex ifisser li l-poplu qiegħed jifhem kemm ħdimna, wasalna, fadal x'nagħmlu. U fadal x'nagħmlu għax hija sitwazzjoni fejn il-ġimgħa d-dieħla jaf ikollna pressjonijiet kbar jerġa' kif kellna ftit tal-ġranet ilu. Problema li mhijiex tas-sajf biss kif jaħsbu ħafna, problema li qed hemmhekk is-sena kollha li fil-miliet kienet hemm. U erġajna ħdimna fuqha dil-ġimgħa bir-relokazzjoni. L-iktar sena li qatt saru relokazzjonijiet immigranti. Jiġifieri dak l-immigranti li kienu diġà f'pajjiżna u li ndbagħtu lura lejn pajjiżi oħrajn. Hemmhekk titagħmel, jew inti ffukat li taħdem, jew inti determinat li ssolvija l-problema, jew tgħid din hija problema iebsa wisq biex nikkontrolla. Snin preċedenti rajna kif kienet is-sitwazzjoni tista' tgħid jew jien gvern li se nagħmel jew se noqgħod għall-problema u ngħid l-isfida hija ikbar minni. Jew ngħid li l-isfidi ma jaqtawlix qalbi u dan huwa gvern li mhux biss huwa deċiżiv, imma li l-isfidi ma jbeżżawx. U li dak li ħadd ieħor jgħidilna ma tistgħux tagħmluh, aħna nagħmluh. Infakkarkom f'Ottubru li għadda kemm għajruna. Meta għadna kemm għajruni li l-ewwel wieħed fisem il-gvern dejjem. Għax għadd f'Ottubru f'Jannar ikollna l-vaċċin. Infakkarkom kemm qalu ottimisti żejjed u mhux realistiku u mhux onest man-nies u iva kelli żball. Għax mhux f'Jannar ġibnieh il-vaċċin, ġibnieh f'Diċembru. U kemm qalulna u nfakkarkom meta konna din ninnegozjaw il-budget Ewropew għas-snin għal dis-sena sal-2027 x'qalulna? Asħad ġibu qalulna daqskemm konna ġibna aħna fl-2012. U veru jekk tħalli l-affarijiet jimxu bil-kors naturali tagħhom, il-probabbiltà kienet li kien se jiġri hekk għaliex. Għax konna se nkunu vittmi tas-suċċess ekonomiku tagħna. Xiġifieri? Jiġifieri li inti meta inti qed tinnegozja pakkett għal-budget Ewropew, is-suċċess ekonomiku tiegħek vera jaħdem kontrik. U aħna fl-aħħar snin
is-suċċess ekonomiku tagħna kieku ħallejna l-affarijiet mixjin fid-direzzjoni li kienu jidhru li sejrin, kien ikollna budget Ewropew iċken minn dak li nnegozjaw ta' qabilna fl-2012. Għax il-kriterji dawk huma aktar m'għandek suċċess ekonomiku, inqas l-Ewropa se tallokallek fondi. Għadna aħna maħniex lesti li naċċettaw dan. U bnejna argument wara argument u wara argument. U mhux biss ġibna daqskemm ġabu fl-2012, imma ġibna aktar mid-doppju. Aktar mid-doppju. F'kuntest fej stajna għadna ġustifikati li nġibu inqas għax kellna suċċess ekonomiku. Ma għaddix nġibu skużi. Hekk kif ma ġibniex skużi fil-budget li tajna għal proġetti infrastrutturali f'pajjiżna. Stajna għadna inkomplu bir-ritmu kajman li dejjem kien hemm tul is-snin. Dil-ġimgħa kellna business breakfast u għamilt ftit ta' paragun li fi żmien meta kellna rkupru ekonomiku xprunat mill-infrastruttura li ħallewna l-Ingliżi. Dik l-infrastruttura kienet ta' vantaġġ għal pajjiżna. U mbagħad tul is-snin ftit l-infrastruttura ta' pajjiżna ġiet kważi deficit. It-toroq tagħna niftakruhom kif kienu ftit ta' snin ilu, kulħadd jaf. Kienu jitħqu bina bil-ħofor fit-toroq tagħna, bil-problemi l-oħrajn infrastrutturali. X'għamilna? Investejna fuq l-investejna. U llum qed taraw il-proġetti qed nara li jiena hawnhekk. Jaħdem kontinwament u llum ir-riżultat qed naraw ibqa' serek kien, ibqa' ħdem, ibqa' mbotta, ħalli l-ħadd min jaqtalek qalbek naf li ħadd ma jaqtalek qalbek, ħalli nibqgħu nagħmlu l-ġid tal dan il-pajjiż u nibqgħu nibdlu l-wiċċ ta' dan il-pajjiż kif qegħdin nagħmlu. Emendi oħrajn x'għamilna fil-Kostituzzjoni semmiethom Romilda wkoll sen ilu kienu jgħajruna jew jippruvaw ħamrulna wiċċna barra bil-pajjiż li aħna gvern li m'għandniex kredenzjali ta' governanza tajba. Tajnihom risposta. Għamilna bidliet f'sena waħda biss li ktaqqat is-snin kollha mis-64 sal-lum. Ejja naraw il-bidliet kollha li saru. F'tant snin, f'medda ta' snin, fil-Kostituzzjoni tagħna fil-liġijiet li jirregolaw il-governanza tajba, u naraw x'għamilna f'dis sena. U magħhom inżid ukoll l-emendi u l-bidliet li għamilna mill-2013 sal-2020. Araw għax kien hemm perjodu ieħor li saru tant bidliet. Bdilna ta' taħt fuq il-mod kif tinħatar il-ġudikatura, kif jinħatar il-korp tal-Pulizija, il-Kummissarju tal-Pulizija, kif jinħatar il-Prim Imħallef, riformi fil-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni, bidliet li waslu għal titjib fil-pajjiż. Fakkarkom, kemm kienu jgħajruna sen ilu fuq il-korp tal-Pulizija. Tiftakru xi kritika kontinwament jattakkaw il-korp. Protesti quddiem id-depo tal-Pulizija. Igaraw l-affarijiet, ftakru, ta' ftit ta' xurilu tinsewx. Sena ftit iktar minn sen ilu. Illum, u kemm għajruna, meta konna fil-proċess li jinħatar kummissarju tal-Pulizija ġdid. Ftakru l-kritika x'kienet, għas ipparteċipaw fil-proċess li bih inħatar fil-Parlament. U llum, araw hemm xi ħadd jiddubita mill-ħatra ta' kummissarju tal-Pulizija. Dak il-bidliet li għamilna f'dis sena u fadal. Fadal għax nemmnu illi l-bidla hija essenzjali biex nibqgħu nibdlu l-wiċċ ta' dan il-pajjiż u nkomplu fl-aħħar mill-aħħar nagħmlu l-ġid għan-nies tagħna. Nidejna wkoll akbar investiment industrijali. Hemm ukoll f'nofs pandemija, flok morna lejn l-awsterità, nidejna l-akbar investiment industrijali. U x'għamil niżjed? X'għamil niżjed fl-2020? Dil-ġimgħa nerġa' nsemmi l-business breakfast li kellna. Importanti, kienet sessjoni tant importanti fej smajna perspettivi differenti u t-tema kienet lejn prosperità ġdida. U għaliex nemnu? Għaliex nemnu fit-tema ta' prosperità ġdida? Għaliex nemmen, anzi konvint, li se jkollna rkupru ekonomiku b'saħħtu? Għax rajna x'konna kapaċi nagħmlu fl-2020. F'sena fejn kellek tant pressjonijiet fuq livell ta' saħħa, ġifieri inti kontinwament ta' kuljum tittieħu deċiżjonijiet. Aħna m'għandniex il-benefiċċju li ngħidu noqogħdu kwieti, noqogħdu fis-silenzju u nħallu l-affarijiet jimxu waħedhom.
Aħna ta' kuljum fl-2020 kellna nieħdu deċiżjonijiet kbar ta' kuljum, li meta tħares lihom tgħid possibbli għamilna dan kollu fi żmien hekk qasir. Kellek kriżi ta' saħħa fuq naħa, b'dak kollu li ġib magħha. Ma Clyde niftakarni nitkellem. Problema li kieku llum forsi semmija ftit jemnuk. F'mumenti tal-pandemija tant kien hemm problemi, iddiskutejna il-problema li bdiet terfa' rasa tal-provvista tal-ikel għall pajjiż. Ta' forsi ftit japprezzawhom. Imma r-realtà tal-pressjonijiet li kellna f'Marzu u f'April tas-sena li għaddiet kienet li f'mument minnhom saħansitra kellna naħsbu fl-eventwalità għax bdiet terfa' rasa l-problema li l-provvista tal-ikel għal pajjiżna tonqos. Li kellna nidħlu f'dal affarijiet kollha li l-imgvern fit-tmexxija fl-aħħar snin qatt tgħaddilu minn moħħu li jrid jara li jiżgura li jkollu biżżejjed provvista tal-ikel fl-eventwalità li jingħalqu portijiet ewlenin. Dik waħda mid-diversi problemi li ddiskutejna fost il-pandemija u li ħsibna liha wkoll. Ma qadniex indoqqu wisq nabar, realtà li ħsibna liha. U x'għamilni iżjed? F'dan kollu waqafna naħsbu fada bil-kontra. U għalhekk illum li nitkellem b'ottimiżmu imma b'mod realistiku wkoll għax naf x'għamilna f'din l-aħħar sena. Ma qadniex nitkellmu biss kif iridna ħadd ieħor fid-dwejjaq, fid-dlam, fid-doom and gloom. Rajna li nħarsu s-saħħa tal-poplu tagħna imma rajna wkoll l-għada. Rajna wkoll dak il-mument li issa dejjem qed joqrob li dal-pajjiż li d-dinja wkoll se tkun qed toħroġ mill-pandemija. U għalhekk li bqajna għaddejjin bl-investiment fil-proġett industrijali u x'kellna fl-2020. Taf kemm approvajna proġetti? 190 proġett industrijali. Fl-2009, meta kellna l-kriżi ekonomika li qaqqas tikkumpara ma' din is-sena, tafu kemm kienu approvaw proġett industrijali ta' qabilna? 30. U dis-sena aħna approvajna 190 proġett industrijali. 38 minnhom b'investiment dirett barrani. Tafu kemm ħajoħolqu impjiegi ġodda? 1900. L-investiment 140 miljun euro. U għalhekk li nħares il-qudiem b'ottimiżmu, pożittività, iżda billi nkun realistiku. Għax naf x'għamilna u naf x'għandna lest għal meta noħorġu mill-pandemija. Il-ġimgħa saqsewni kif tista' tibqa' isserraħ lill-poplu tagħna tagħti serħan il-moħħ lill-poplu tagħna li se jibqa' jkun hemm budgets mingħajr taxxi ġodda. U r-risposta hija waħda sempliċi. Billi jibqa' l-Gvern Laburista jmexxi l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. Bl-istess mod li suppost l-industrija tal-kostruzzjoni kieku ħallejna l-affarijiet jieħdu l-kors naturali f'pandemija, kienet tinżel għall-rkub tejha. U hekk kienu l-ewwel sinjali f'Marzu u f'April, mhux l-ewwel sinjali, infakkarkom. Marzu, April u Mejju. X'kienu qed jgħidu n-nies fit-triq? Kulħadd kien qiegħed jipprova joħroġ mill-konvenji li kien iffirma. Ftakru x'qed ngħidajjin, x'kienu jiġu jgħidulna n-notara. Min involut fis-settur tal-kostruzzjoni qed jara kulħadd kif jipprova jmur il-bank biex iwaqfulu l-lon ħajoħroġ mill-konvenji. Dik ir-realtà. Għadu kif irreġistrajna Diċembru ta' bejħ rekord ta' proprjetajiet li segwa Novembru, li segwa x-xahar ta' qabel, xhur rekord ta' beħ fil-proprjetà. Għax intervjenejna. U f'Ġunju li għadda flok għadna issa naraw, issa noqogħdu fis-silenzju. Jekk noqogħdu fis-silenzju ħadd ma ħajkritikajna f'pandemija stajna għadnek. Faċli kienet kulli tgħidek. Le, għamilna intervent billi naqqasna t-taxxa tax-xiri u tal-beħ tal-proprjetà u r-riżultat jitkellem waħdu. Ir-riżultat ta' dik id-deċiżjoni oħra kruċjali jitkellem waħdu.
U x'għamel niżjed dwar is-saħħa? Kemm kellna kritika f'dal aħħar xhur fuq is-settur tas-saħħa? Illum se ngħid sentenza waħda biss. Għandi fiduċja sħiħa fis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, fiduċja sħiħa fil-Ministru għas-Saħħa, fiduċja sħiħa fil-frontliners kollha tagħna li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa. U nistedinkom illum tagħmlu l-evalwazzjoni, jiġifieri tqisu x'qalulna f'dal aħħar xhur. U x'qed jgħidu llum dawk li huma kritiċi ta' kull deċiżjoni li jagħmel il-Gvern. Nhar il-ġimgħa li għaddiet kien hemm kumment li sinċerament ħasadni. Kumment minn esponent ewlenija tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u ta' Bernard Grech li lill-Professur Charmaine Gauci tafu x'qaltilha. Tafu x'qaltilha? Ftit forsi qabdu x'qaltilha. Qaltilha ħalli l-ħadd ieħor imexxi il-pjan tal-vaċċinazzjoni, tat-tilqim. U int tmur ixrob ix-xampanja. Hekk qaltilha. U dil-persuna naturalment tistgħu taqraw x'kitbet fit-Times u ssiru tafu min hi u kemm hija viċin Simon Busuttil u viċin il-fazzjoni ta' Bernard Grech li sal-lum ninnota li għadu ma ħareġx kontriha u jiddistakka lilu nnifsu minn dik il-pożizzjoni lill-Professur Charmaine Gauci li m'għandix għalfejn noqgħod insemmi x'għamlet għal pajjiżna f'dal aħħar xhur. Tgħidilha warrab u mur ixrob ix-xampanja. Dik is-sens ta' superjorità u arroganza li hemm min jaħseb li għandu dritt li jitkellem bih f'dal pajjiż. Li lil-persuna li iva insellmilha ta' kemm kienet dedikata fil-ħidma tagħha jiena fis-sigħat li tat minn ħajjitha għal dan il-pajjiż. U kemm kienet lejali fil-ħidma tagħha, kemm ma rat xejn bħala priorità li fil-ħarsin tas-saħħa tan-nies u li titkellem magħha b'dak il-mod. U waraw id-differenza. Kien hemm episodji fejn iddibattejna flimkien? Naturali, Alla ħares pandemija kontinwament ma titkellimx, Alla ħares. Imma dejjem id-deċiżjonijiet li ttieħdu kienu bi prinċipju wieħed. Fiduċja sħiħa fl-awtoritajiet tas-saħħa. Bħala gvern x'għamilna. Lill-Professur Gauci tajni ġieħ ir-Repubblika għax hekk kien jistħoqilha. U jgħidulna x'qalulna dil-ġimgħiet. L-ar qalulna fit-tilqim il-kap tal-Oppożizzjoni. L-ar pajjiż qalilna fit-tilqim f'pajjiżna. Dalgħodu bagħat li messaġġ Chris. Qalli llum bdejna billi nagħtu t-tieni doża lill-frontliners tagħna tal-vaċċin. Issa jiena il-minnafda bej Chris Fern u Bernard Grech qasanna għalfejn nitkellmu. Mbagħad fl-aħħar mill-aħħar bib tiegħi hija kwistjoni ta' deċiżjonijiet. Tal-il min il-poplu jafda biex imexxi dan il-pajjiż. Jekk huwiex it-tim tal-COVID tal-Partit Nazzjonalista li ddeċieda li ma jiddeċiedi qatt, jew jafdax lill-awtoritajiet tas-saħħa tagħna. Jien nafda lil Chris Fern u lil Charmaine Gauci. U kif nista' jien qatt nafda kap tal-Oppożizzjoni biex imexxi l-pajjiż meta dil-ġimgħa saqsewh qalulu xi proposti għandek inti għal dan il-pajjiż. Qallhom inkun iblaħ jekk ngħid il-proposti. Hekk weġibu. Jiġifieri kap tal-Oppożizzjoni, Prim Ministru prospettiv, illi meta jsaqsuh għal proposti x'tirrappreżenta inti, x'tirrappreżenta. Qallhom inkun iblaħ jekk ngħidilkom. Huwa inkredibbli, imma din hija r-realtà. Din hija r-realtà tal-għażliet li jrid jagħmel il-poplu tagħna fix-xhur li ġejjin. Din l-għażla bejn min mexxa lil pajjiż b'mod iffukat fl-iktar perjodu diffiċli fl-istorja tiegħu għal min sal-lum ma jridx jgħidilna x'joffri għal dan il-pajjiż. Ma nagħta fejn qiegħed. Tista' tkun kritiku ta' deċiżjonijiet li ħadna, imma ta' fejn qiegħed. Ta' fejn qiegħed fuq il-kwistjoni tal-istazzjonijiet politiċi. Jien se niddefendi bis-saħħa id-dritt illi partit politiku
ikollu il-mezzi tax-xandir tiegħu. ħaddieħor jurik id-debba u naħseb li se jqabbes il-ħmara jispiċċa għaliex qed jgħid li qed jiddefendi id-dritt tal-partit politiku tiegħu li jxandar, li jkollu l-mezz tax-xandir tiegħu. Imma l-ispak li qed jinġibed minn min jirrappreżentaħ fil-Parlament Ewropew huwa bil-kontra. Bil-kontra, juruk li jridu li l-istazzjonijiet politiċi ikollhom il-mezz tax-xandir tagħhom, fil-verità is-suspett landi li ħajaħdmu bil-kontra. U għalhekk il-kwistjoni tal-onestà mbagħad. Magħna taf fejn qiegħed għax aħna onesti man-nies. U dak li hu iswed ngħidu li hu iswed, dak li hu abjad ngħidu li hu abjad u nemmen li fl-aħħar mill-aħħar il-poplu se japprezza dik il-politika li nkunu onesti. U f'din l-aħħar sena u anke fis-snin ta' qabel dejjem imxejna b'dik il-politika. It-trasparenza fil-qasam tas-saħħa rejniha dis-sena ma qadniex naħbu mingħand in-nies. Fejn kien hemm momenti fejn għadna rridu nżidu l-miżuri, żidna l-miżuri, fejn kien hemm momenti fejn għadna huwa l-mument li naqsu l-miżuri ta' restrizzjonijiet għamilniha u di se tibqa' l-politika li se tmexxina fis-snin li ġejjin li nkunu trasparenti man-nies u li ngħidulhom bil-pjanijiet li għandna, bil-viżjoni li għandna l-pajjiż u għax hekk jixraq. U nemmen li dan huwa li dal-istil huwa stil li qed jiġi apprezzat mingħand in-nies, konvinti minnu, konvinti f'politika ta' governanza tajba u nemmen li iva nistgħu nħarsu l-qudiem għal żmien ħares il-qudiem minn Mejju l-qudiem għal żmien li se jkun nemmen fost l-isbaħ se jkun l-ewwel nett ejja ngħidu r-realtà x'inhi. Kulħadd qed jistennih dak il-mument li minn Mejju verament inħarsu l-qudiem għal sajf li huwa tajjeb, għall ekonomija li tirpilja bis-saħħa, għal settur tat-turiżmu li jerġa' jqum fuq saqajh, irridu naħdmu biex naslu fejn irridu nkunu f'Mejju, irridu naħdmu. Ma fiduċjuż fir-rollout tal-vaċċin li jibqa' tiela, fiduċjuż fil-ħaddiema tagħna li mis-silenzju qegħdin jaħdmu fil-procurement ta' aktar dożi ta' vaċċin u rajna. Tlaqna minn 3900 doża fil-ġimgħa, żdidna għaliex ħdimna konna ambizzjużi fil-ħidma tagħna biex inġibu aktar dożi ta' vaċċin lejn pajjiżna u hekk irridu nibqgħu nagħmlu sabiex naraw illi f'Mejju nkunu fit-triq li tkellim dwar aktar qabel iva ambizzjuż imma se naslu. U ma tistax inti tħalli lil min jaqtalek qalbek għalhekk aħna l-gvern tat-tama u tal-kuraġġ ambizzjuż, it-timeline huwa wieħed ċar se naslu għal dak it-timeline. U semmiet Romil daw kollu u mussa nonqos li nsemmi jien il-bidla kbira l-oħra li bdejna mmexxu l-qudiem din il-ġimgħa fil-mod kif se nibdlu il-liġi elettorali ta' pajjiżna, kif se nibdlu wkoll il-Kostituzzjoni biex niżguraw li mill-elezzjoni ġenerali li jmiss ikollna aktar rappreżentanza ugwali fil-Parlament tagħna. Ilna snin twal nitkellmu. U tmur lura 73 sena minn 1947 u x'naraw konsistentement rappreżentanza ta' nisa baxxa fil-Parlament tagħna. Semmit Romilda mhux aktar minn 15%. Dik ir-realtà. Din leġislatura għandna 13% biss tal-Parlament tagħna li huma nisa. Stajna bqajna nitkellmu, stajna bqajna ngħidu imma hemm raġuni u jista' jkun hemm raġuni oħra għal din nuqqas ta' rappreżentanza ta' nisa fl-ewwel istituzzjoni tal-pajjiż u nibqgħu nitħattu jibqa' ma jsir xejn qatt. Dak huwa stil ta' ħaddieħor, issa drajnieh, nitkellmu u ma nagħmlu xejn qatt. Aħna differenti, identifikajna l-hemm problema, tkellimna dwarha, issa il-mument tad-deċiżjoni. Issa il-mument li nibdlu l-affarijiet. U dan huwa mekkaniżmu li jien konvint li huwa meħtieġ, konvint li għalkemm qed ngħidu li ħajdum mhux aktar minn 20 sena, għas se jkollna bżonnu għal daqstant. Se jkollna bżonn u għandna bżonn, ejja nkunu realistiċi. Ma jistax ikun li aħna fl-ewwel istituzzjoni tal-pajjiż ir-rappreżentanza tan-nisa tibqa' baxxa hekk. Raġunijiet jista' jkunu diversi. Imma nemmen li rridu nagħmlu dal-bidliet fil-liġi tagħna biex noħolqu
L-snowball effect, x'inhu dan l-snowball effect? Aqbad ballun żgħar ta' silġ f'ġemp ta' muntanja u beda bil-mod jinżel idur, jikber, u mbagħad jaqbad il-momentum tiegħu u jibqa' dejjem jikber. U dak li rridu nagħmlu aħna dik l-imbuttatura b'dal mekkaniżmu korrettorju li mhux se jbiddel xejn u mhux se jmiss xejn il-mekkaniżmu l-antik ta' kif illum issir elezzjoni ġenerali. Jiġifieri ix-xewqa tal-eletturi fil-kandidat preferut tagħhom dik se tibqem u ma se jmissa ħadd. Ħajaħdem il-proċess normali elettorali kollu bla ebda differenza minn dak li hemm illum, u mbagħad wara li jintemm wara li jingħalaq il-mod kif tradizzjonalment jinħatar kandidat, hemmhekk se jkollna din il-korrezzjoni billi jekk sess qed nitkellmu gender wieħed anqas rappreżentat jista' jkun nisa, u l-probabbiltà kbira hija li fl-elezzjoni ġenerali li jmiss, anzi mhux il-probabbiltà, fattualment se jaħdem favur in-nisa darba. M'hemm xejn li jżomm milli snin oħra jaħdem biex jikkoreġi żbilanċ favur l-irġiel. M'hemm xejn xi jgħid. Il-futur qatt wieħed irid jarah. Imma rridu nagħmluh. U hemmhekk mbagħad ikollok korrezzjoni biex inti tiżgura rappreżentanza aktar ugwali tas-sess sottorappreżentat. Dan huwa meħtieġ, inutli nibqgħu nitkellmu, il-bidla trid issir din hija wegħda li għamilta jiena wkoll u determinat li wasluha biex fl-elezzjoni ġenerali li jmiss dan il-mekkaniżmu jaħdem naraw rappreżentanza aktar ugwali mhux biss fil-Parlament imma wkoll fl-eżekuttiv, fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż. U punt li nixtieq nagħmel li ma semmejtux meta tkellimt fil-Parlament u llum nixtieq nenfasizza dwaru. Min se jkun qed jitla' b'dan il-mekkaniżmu mhuwiex se jkun deputat tat-tieni kategorija. Ara ma nitilqux bl-impressjoni li min se jidħol fil-Parlament għaliex ikun ħadem favorih dal-mekkaniżmu korrettorju se jkun deputat inqas minn ħaddieħor. Dak ikun messaġġ żbaljat ħafna. Aħna nemmnu fl-importanza tan-nisa fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż, nemmnu fl-importanza taż-żgħażagħ li tant qed nieħu pjaċir li qegħdin warajja llum. Mhux warajja ma miegħi fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż, miegħi fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż, u għalhekk l-appell tiegħi lilkom issa huwa li tikkandidaw ruħkom u se nkun qed niġri wara kull wieħed u waħda minnkom biex tikkontestaw l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Laburista. Nemmen li l-pajjiż għandu bżonnkom fit-tmexxija tiegħu u se nibqa' nisħaq dwar l-importanza ta' aktar żgħażagħ fit-tmexxija tal-pajjiż, aktar nisa fit-tmexxija tal-pajjiż u bekk li jkollna nemmen gvern li jkun aktar rappreżentattiv ta' diversi setturi tas-soċjetà u jista' joffri riżultati aħjar. Imma fl-aħħar mill-aħħar tibqa' l-onestà fit-tmexxija. Li magħna ta' fejn qiegħed fuq id-divorzju. Ħadd ieħor għadni qed nistenna. Aħna minna stedina għadna fejn qegħdin fuq il-liġi tad-divorzju. Fejn konna fl-2011 kulħadd jaf fejn konna aħna u fejn kien ħadd ieħor. Min kien favur li tidħol il-liġi tad-divorzju u min kien frontliner biex iċaħħad lil koppji li jkun fallilhom iż-żwieġ milli jkollhom opportunità ġdida fil-ħajja. Illum għamilna bidla oħra koraġġjuża u qed ngħidu mhux sew li jekk iż-żwieġ tiegħek ikun falla. Tistenna 4 snin biex ikollok opportunità li terġa' tiżżewweġ. Ħadd ieħor għadni qed nistenna biex nara fejn qiegħed. L-istess kif konna kuraġġjużi fl-introduzzjoni ta' żwieġ għal koppji tal-istess sess, meta introduċejna l-Unjoni Ċivili, meta introduċejna l-adozzjoni għal koppji tal-istess sess, konsistentement il-gvern li jemmen fid-drittijiet ċivili. U hekk ukoll issa rridu nniedu id-diskussjoni fuq suġġett ieħor li huwa importanti li ma ninjorawx. L-eutanazja. Semmija Daniel Mikallef u tara l-importanza li da suġġetti li forsi dejjem tfajnihom taħt it-tapit għax nifhem li huma iva sensittivi, imma ma nistgħux inwarbu d-diskussjoni dwarhom u mhux biss diskussjoni,
Id-diskussjoni trid twassal għal deċiżjoni u tara l-perspettivi differenti. Saqsu lili sal-lum. Għadni ma ħadx pożizzjoni għaliex nifhem il-pożizzjoni l-esprima Daniel li għadda mid-dbatija li waslet għal mewt ta' missieru u li esprimi allura pożizzjoni favur is-suġġett. U r-realtà li jexxin f'daw l-aħħar ġimgħat fejn ħabib kbir tiegħi minn ħal-qormi kien marid bil-COVID u t-tobba qalu li m'hemmx tama. It-tobba li qed jieħdu ħsiebu fl-ITU qalu li m'hemmx tama, mhux se jsalva. Għadni kif irċivejt ritratt tiegħu lura d-dar illum. Lura d-dar. U daw l-esperjenzi, ħafna minnkom tafu minnu, imma minix se nsemmih. Daw l-esperjenzi juruk l-importanza li titkellem, li tisma, li fl-aħħar mill-aħħar tkun deċiżiv imbagħad, li tiddeċiedi. F'mument minnhom trid tiddeċiedi. U għalhekk illi dak il-gvern li f'din l-aħħar sena konsistentement wera kemm huwa gvern li ma jibżax jieħu deċiżjonijiet. Hemm deċiżjonijiet li stajna ħadnihom b'mod differenti, mela m'hemmx. Min qatt kellu xi manual fuq kif ħajiddeċiedi fil-pandemija? Magburi li kellna l-prinċipju tat trasparenza u tal-onesta u li fuq kollox ħabbejna l-poplu tagħna. F'din l-aħħar sena dejjem żammejna dal-prinċipji li mħabba tagħna lejn il-poplu li tmexxina l qudiem biex inkomplu noħolqu l-ġid. U hija dik il-politika li fl-aħħar mill-aħħar titmexxina l qudiem li nagħmlu l-ġid. Li kulħadd jaf fejn qiegħed magħna. Insaqsin fuq il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Kulħadd jaf fejn qiegħed magħna. Għadna li rridu niddefenduh. Għamilna l-bidliet. Il-bidliet kollha li nemmnu li jistgħu jsaħħu l-pożizzjoni tagħna mal-Kummissjoni Ewropea għamilnihom. Ġa kellna programm li huwa robust fil-due diligence tiegħu, komplejna nsaħħuh, imma l-ħadd ieħor illi nibatlu invit. Ejja nieħdu pożizzjoni komuni. Rajna dak il-karus li nbena kemm użajnih tajjeb waqt il-pandemija. Imma issa rridu nħallu wkoll karus mimli għal ġenerazzjonijiet li qed iridu jiġu f'dan il-pajjiż. Ejja, qed nistidnuk illum ir-riservi kollha li kellkom fuq il-programm indirizzajnihom. Fejn kien hemm kontroversji, neħejnihom. Mal-Kummissjoni Ewropea għaddejjin fi proċess ta' dialogu li nemmnu li nistgħu insalvaw dak il-programm. Imma kemm jgħin kieku jkollna oppożizzjoni li tiġbed l-istess ħabel wieħed magħna, illum id-diverġenzi indirizzajnihom. Għaldaqstant nerġa' nagħmel din l-istedina lill-oppożizzjoni. Qed jagħmel kull min jaħdem fis-settur. Irrispettivament mill-politika li ħaddan, mill-fema politiku, kull min jaħdem fis-settur, il-practitioners kollha fis-settur, l-industrija kollha, qed tagħmel dan l-appell lill-oppożizzjoni. Ejja niġbdu ħabel wieħed. U dan nerġa' ntenni dan l-appell. Ejja fuq dil-kwistjoni. Nuru nieħdu pożizzjoni waħda li ngħidu li dan il-programm għamel tanġit li waqt il-pandemija kien essenzjali. Imma li rridu nħallu wkoll karus mimli għal ġenerazzjonijiet futuri. Li jekk jerġa' jkollna pandemija. Jista' jkollna pandemija, jista' jkollna emerġenza nazzjonali, jista' ma jkollna xejn minn dak kollu. U rridu ninvestu f'setturi partikolari, f'settur edukattiv, fid-diversi setturi li inti tista' tuża dak li jidħol minn dan il-programm għal ġid tan-nies, dak li qed ngħidu aħna. U rejna kemm mexxejn b'mod trasparenti il-programm u l-NDSF, il-fond li ħloqna, kemm għamilna ġid u kemm investejna f'attivitajiet f'proġetti sportivi, kemm investejna f'puttinu, kemm investejna f'affarijiet soċjali, ġid għamilna. U bidden irridu mmexxuh dan il-pajjiż, bid-dwejjaq, jew bil-ġid, jew bil-pożittività, jew bl-ottimizmu. U dal-gvern qed juri b'mod ċar x'irrappreżenta. L-ottimizmu, il-fiduċja fin-nies, it-tama, il-kuraġġ għal għada aħjar, gvern għan-nies, gvern li jemmen fin-nies. Min għada se tkunu qegħdin taraw gvern li se ninżlu iktar fil-komunitajiet. Naturalment dejjem
b'osservanza tad direttivi tas-saħħa u se nkun insistenti ħafna fuqha li dejjem nibqgħu nosservaw il-miżuri kollha tas-saħħa sakemm ikun meħtieġ illi nagħmlu hekk imma fl-aħħar mill-aħħar kruċjali li ninżlu man-nies. U ħanagħmel dal-appell lil kull wieħed u waħda minnkom, partikolarment lilkom Ministri, lilkom Segretarji Parlamentari u d-deputati u l-kandidati l-oħra kollha, mhux biss imma. Ejja ħankunu man-nies. Ħalli nuru illi verament aħna meta ngħidu li aħna l-gvern għan-nies u tan-nies, nemnu bil-fatti li aħna hekk. Tinsew x'in-nies u titraskuraw x'in-nies, dan l-appell li nagħmlilkom. Ftakru kemm in-nies f'dawn l-aħħar snin ħabbewna. U ftakru kemm in-nies tawna fiduċja. U kienet dik il-fiduċja li tatna s-saħħa biex immexxu. Kienet dik il-fiduċja ta' din l-aħħar sena li tatni s-saħħa li nibqa' miex il-qudiem f'mumenti fejn iva jkollok momenti taqtih il-qalb, mela ma jkollokx, meta tibda tara problema wara problema ġejja. Imma l-fiduċja tan-nies iżommok għaddej, iżommok reżiljenti, tgħid jien kapaċi nilqa' l-kull sfida għaliex inħobb lin-nies u rrid nara li l-futur ta' kulħadd għada jkun aħjar minn tal-lum. U għalhekk f'dal-ġranet u l-ġimgħat li ġejjin ejja ħankomplu nsaħħu dal-impenn li dil-weda li għamilna li nibqgħu viċin in-nies, nisimgħu inħossu il-pols tagħhom, nibqgħu viċin in-nies. Id-dbatijiet. Tinsew x'hemm min għaddej minn dbatijiet. Hemm min l-ħidma tagħna tista' tagħmel differenza enormi f'ħajtu. U għalhekk l-importanza li nibqgħu nisimgħu, niddeċiedu, nkunu ta' differenza, nagħmlu d-differenza fil-ħajja tan-nies, però nibqgħu mixin il-qudiem b'sens ta' ottimiżmu, b'sens ta' pożittività, ħantu t-tama, il-kuraġġ lin-nies jinnemmen illi għada se jkun aħjar millum, pitada se jkun aħjar minn għada, nibqgħu mixin flimkien il-qudiem sabiex nuru li aħna verament il-gvern tal-Awċin u tal-Maltin kollha. Nirringrazzjakom. Bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Roberta Vela wasalna fit-tmiem ta' din l-attività politika. Nirringrazzja lilkom kollha li naqgħodtu magħna ġewwa ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun u lilkom li kontu tissegwuna fuq l-Istazzjon 1 u permezz tal-midja soċjali. Nixtieqilkom il-kumplament tal-ħaddi tajjeb insellmilkom. Wan għadu kemm wassal xandira politika.